Il-11 ta' Novembru, tifkira obbligatorja ta' San Martin ta' Tours. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 17, versi minn 11 sa 19. F'dak iż-żmien ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu il-bogħod minnu, ollew leħenhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ikollok ħniena minna. Kif rom għalilhom: morru uru irwieħkom lil-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq raġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. Inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li raġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħlief dan il-barrani. Imbagħad qallu: qum, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'inhu s-sinifikat ta' dawn l-10 lebrużi jitolbu l-ħniena? Huma kienu jafu li għandhom bżonn il-fejqan, mhux biss fiżiku, imma spiritwali wkoll. Għalhekk resqu lejn Ġesu bl-indiema u bil-fidi, għaliex xemnu li hu seta' jeħlishom mit-toqol tal-ħtija u mis-sofferenza u jerġa' jagħtihom lura s-saħħa fil-ġisem u fir-ruħ. Ix-xewqa tagħhom kienet biex Ġesu iħenna lihom, kemm biex jaħfrilhom dnubietom u kif ukoll biex jeħlishom mid-tbatija li kienu fiha. Ġesu jagħti l-ħniena lil kulħadd, mod speċjali lil dawk li jitolbuh bil-fidi u b'indiema sinċira. Għaliex wieħed biss minn dawk li kienu lebrużi, is-Sammaritan, reġa' lura biex juri il-gratitudni tiegħu lejn Ġesu. L-ingratitudni tfisser li inti tinsa min għamillek il-ġid u li ma tirritornax għal ġentilezza li tkun saritlek. L-ingratitudni faċli twassalna għan nuqqas ta' karità u biex ma nittollerawx lil xulxin. Twassalna wkoll għal dnubiet oħra li qatt ma nkunu kuntenti, li dejjem irridu ngergru, nikkritikaw, nissuppervjaw u anki li rridu li ħaddieħor jifhem u dejjem jaqbel mal-punt tagħna. Kemm drabi l-ingratitudni tagħna tkun propju lejn il-ġenituri tagħna, is-saċerdoti, l-għalliema u l-proxmu tagħna. U inti tesprimi l-gratitudni tiegħek lejn Alla għal ħniena li dejjem juri miegħek? U int turi ħniena mal-proxmu tiegħek? Mulej, għamel li jien qatt ma nasal biex ma narafx u ma napprezzax l-imħabba u l-ħniena tiegħek. Imla lil qalbi bil-gratitudni u t-tifħir lejk u eħlisni mis-supervja li tista' taħkimni.
Aziza Marija, għaddejja umli u grata ta' Alla, nitolbok biex tgħinni ħalli jien nott il-barkiet li għandi, ħalli qatt ma nasal li ma napprezzax u ma nirringrazzjax lil Alla f'kull ċirkustanza tal-ħajja tiegħi. Amen.